Gvern ġdid nazzjonalista jinsab kommess li jibqa' jagħti sosten kollu meħtieġ lill-kumpaniji li lesti jixprunaw l-ekonomija tal-pajjiż bħalma qed tagħmel ST Microelectronics dan sabiex il-ħaddiema foqsma varji jkollhom pagi ta' kwalità. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta tliet wara nofsinhar żar lil din il-kumpanija fejn iltaqa' mal-management kif ukoll mal-ħaddiema. Huwa dejjem ta' pjaċir għalija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista li kolli l-opportunità illi insegwi mill-qrib kif industriji ta' kwalità f'dan il-pajjiż mhux biss ġew attirati ma' wkoll ta' gvernijiet differenti baqgħu jkomplu jikbru. L-ST Microelectronics hija propju eżempju ċar ta' dan fejn għandek industrija ta' valur miżjud illi tħaddem ħafna nies imma wkoll illi toffri pagi ta' kwalità lin-nies. Bernard Grech saħaq li l-Partit Nazzjonalista jikkonsidra l-ST bħala forza maġġuri ewlenija u essenzjali f'dak li għandu x'jaqsam mal-ħolqien ta' impjiegi għal ħaddiema Maltin u Għawċin. U insista li l-viżjoni ta' din il-kumpanija timxi jitfit ma' dik tal-Partit Nazzjonalista u d-direzzjoni ppjanata l-ġejjieni. Bernard Grech stqar illi biex ikollna kwalità vera iridu jiġu eradikati l-impjiegi b'pagi baxxi u jinħolqu jobs ta' kwalità. Fejn naraw allura anki kif nistgħu b'mod fatwali nżewġu diversi aspetti mill-politika tagħna bħala partit fil-gvern fejn nistgħu u nemmnu li bil-mudell ekonomika ta' kwalità nistgħu nkomplu nżidu dawn it-tip ta' xogħlijiet imma wkoll inkunu nistgħu ngħinu biex ikun hemm aktar investiment fejn tidħol anki l-awtonomija li brejnuna ta' l-intelligenza artifiċjali u teknoloġija oħra avvanzata inti ssit l-awtomazzjoni fejn allura tnaqqas dawk il-jobs illi ma jkunux qegħdin rendu imma wkoll tkun qed tagħti opportunità lill-istess ħaddiema li jkomplu jkollhom it-taħriġ, l-upskilling ukoll biex ikollhom anki pagi ta' kwalità aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi f'pajjiżna hawn diversi sfidi li l-Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qiegħed jindirizza sa mill-ewwel jiem bil-għan li jgawdu mhux biss il-familji Maltin u Għawċin iżda anke l-privat. Gvern ġdid nazzjonalista mhux biss se jagħti l-opportunità li industriji bħal daw jkomplu jikbru f'pajjiżna u allura nagħtu s-sosten kollu meħtieġ kif anke għamilna fil-passat imma li nattiraw dawn it-tip ta' investiment daw tip ta' kumpaniji illi bis-serjetà imma bi kredibilità jkomplu jinvestu għal żmien twil f'pajjiżna. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Ryan Kalluż, Jerome Carwanaċilja u Ivan J. Bartolo li l-koll faħru l-ħidma ta' ST Malta, partikolarment il-kollaborazzjoni illi għandhom bejn l-Ankas u l-Kamra tal-Inġiniera biex jippromovu s-settur kif ukoll il-ħidma kontinwa bil-għan li l-ekonomija Maltija tibqa' tissaħħaħ.